Kurunella tal-ħnina divina meditata. Met inti mitt, Ġesu, minnek tnislet il-ħajja għall-umanità u nfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. O għajn tal-ħajja, ħniena divina bla qies, imla d-dinja kollha u ferra lilek innifsek fuqna. O demm u ilma li ħriġtu mill-qalb ta' Ġesu bħala għajn ta' ħniena għalina, jiena nafda fik. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek u jkun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Jiena nemmen f'Alla, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed Sidna, li kien konċeput mill-Ispirtu Santu, twieled minn Marija Verġni, bata taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu, salbuh, miet u difnuh, niżel il-limbu, mat-tielet jum qam minn bejn l-imwiet, tela fis-smawiet, qiegħed in-naħa tal-lemin tal-Missier li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqaddsa Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġesu ittradut minn Ġuda, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Fil-ġnien taż-żebbuġ ħassruh mlikket tal-mewt, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Id-dixxipli raqdu minflok għamlu is-sara miegħu, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. U talab ħerqa kbira, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ereq l-araq tad-demm, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Laqa r-rieda tal-Missier, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġuda ittradih b'ewsa, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġie arrestat, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġie marbut bil-ktajjen, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġie miżmum fil-ħabs, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Der quddiem Kajfa, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qala daqqa ta' ħarta, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Der quddiem Pilatu, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġie mixħud minn Pietru, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Der quddiem Erodi li qaddih bis-suffjett, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Pilatu ordnalu s-swat, fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġie iffraġellat mal-kolonna,
fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Sofra ġrieħi imdemmija, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ħass u ġieħ trement, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġab ruħu bħal ħaruf, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġie mżeblaħ mis-suldati fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġie imneżża minn ħwejġu fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Imlibbes mantar aħmar skur, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Besqulu f'wiċċu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Għattewlu għajnejh, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Tawh daqqiet binkejja, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Libsulu kuruna tax-xewk f'rasu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Għaddewh bis-sufjett, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Tawh daqqiet bil-qasba fuq rasu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Reġgħu xiddulu l-biesu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Għażlu lil Barabba minfloku, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Għajtu salbu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ikkundannawh għal-mewt tas-salib, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Laqa s-salib b'imħabba u dan ikkawżalu ġerħa fonda fi spaltu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Waqa' taħt il-piż tas-salib, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Iltaqa' ma' ommu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Reġa' waqa' taħt il-piż tas-salib, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Sabbar lin-nisa ta' Ġerusalemm, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Reġa' waqa' taħt il-piż tas-salib, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġie imneżża minn ħwejġu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Missier Etern, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ u d-divinità ta' ibnek il-għażiż Sidna Ġesu Kristu, bit-tpattija għad-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Samrulu idejh mas-salib, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Samrulu riġlejh mas-salib, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ħass u ġieħ trement għal 3 sigħat sħaħ, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Ħafer u skuża lil min salbu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. Farraġ lill-ommu u lil-ġwanni billi tom lil xulxin, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha. F'deżolazzjoni kbira staqsa lill-missier għaliex telqu, fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu, ħenna lina u għad-dinja kollha.
korob bilaċ u ġi misqi il-ħall. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Għajjat qajta kbira u ħarġet ruħu. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Nifdulu ġenbu blanza. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Nisluh minn fuq is-salib u poġġewh fi ħdan ommu u wara difnuh. Fċieħ il-passjoni ħarxa tiegħu ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Amen. O Ġesu ħanin, aħna nemmnu fik u nafdaw fik. Enna għaliex aħna dgħajfa u bla ħila. Għatina l-grazzja li nwasluk lill-bnedmin kollha biex jarfuk u jħobbuk u jkollna fiduċja fil-kobor bla qis ta' mħabbtek sabiex inkunu nistgħu niġġieldu kontra l-ħażen li hemm fina u fid-dinja kollha għall-glorja tiegħek u għas-salvazzjoni ta' ruħna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen.